Il-kompetizzjoni ta' regatta ta' Jum Helsin kellha titwaqqaf ħesrem minħabba l-maltemp u r-riħ li ħakem lil pajjiżna fl-aħħar sigħat. Intlaħaq qbil bejn Regatta Malta u l-Ministeru għall-Isport biex il-kompetizzjoni tkompli fit-12 ta' April bir-riżultati miksuba s'issa jibqgħu validi. S'issa saru diversi tlielaq fosthom dik tan-nisa li ntrebbħet minn Bormla bil-Birgu fit-tieni u l-Isla fit-tielet post. L-ewwel tellieqa kienet dik tad-dajjes tal-medalji li ntrebbħet mill-Isla fuqat li Bormla u Birgu spiċċaw fit-tieni u fit-tielet post rispettivament. It-tiġija ta' Fregatini ntrebbħet minn Bormla bir-Żebbuġa fit-tieni post u Birgu fit-tielet. F'kategorija B, it-tiġija tal-pass ntrebbħet minn Marsamxett, segwiti mill-Isla fit-tieni post u l-Birgu fit-tielet. It-tiġija tal-Kajiki wkoll ntrebbħet minn Bormla b'Marsamxett u l-Isla jidħlu fit-tieni u fit-tielet post rispettivament. Intant, il-Protezzjoni Ċivili ħarġet twissija tat-temp ta' livell oranġo brieħ qawwi li mistenni jolqot lil pajjiżna sal-10 ta' filgħaxija, filwaqt li appellat lil pubbliku biex jevita żoni fejn il-baħar u jsegwi l-istruzzjonijiet uffiċjali. Min-naħa tiegħu f'messaġġ fuq il-midja soċjali, il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima sostna li din kienet deċiżjoni għaqlija għal kundizzjonijiet tat-temp li setgħu joħolqu periklu għal qaddifa.